Malta se tieħu iżjed minn 31 miljun euro għas-setturi tas-sajt u l-akwakultura wara li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-programm ta' pajjiżna b'rabta mal-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi, is-Sajt u l-Akwakultura. Ħabbru dan il-Ministeru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet u s-Segretarjat Parlamentari għall-Fondi Ewropej. B'dawn il-fondi Malta se timplementa azzjonijiet li jindirizzaw it-tibdil fil-klima u l-protezzjoni tal-ambjent. Permezz ta' dan il-programm se jingħata taħriġ professjonali lis-sajjieda u għandhom isiru riċerki u kampanji biex titħares il-biodiversità. Se jitwettaq ukoll investiment ta' 5 miljun euro li se jtejjeb il-faċilità li fiha s-sajjieda jħottu u jirreġistraw is-sajda tagħhom. B'dan il-programm se jinħarġu skemi għas-sajjieda biex jinvestu fid-dajsa tagħhom u jixtru apparat ġdid. Il-Ministru għall-Ekonomija għall-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri għalli dawn huma fondi għal setturi importanti fl-ekonomija ta' pajjiż. Fil-waqt li fakkar li sa mill-bidu tal-istorja ta' Malta, is-sajt kien dejjem industrija importanti u fond ta' għajxien għal pajjiżna għalli permezz ta' dawn il-fondi se jsiru proġetti li jgħinu biex dan il-qasam ikun aktar sostenibbli. One News tkellem mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej, Chris Bonnet, li laqa b'sodisfazzjon l-approvazzjoni ta' programm operattiv ieħor mill-Kummissjoni Ewropea li se jgħin lil Malta tinvesti aktar fis-sajjieda. Is-sitt programm li huwa dak tas-sajjieda u tas-sajjieda se jara illi daw is-sajjieda jingħataw it-taħriġ neċessarju fond ta' 30 miljun biex jara li s-sajjieda tagħna jingħataw l-għodda kollha biex ikun jistgħu jagħmlu xogħolhom aħjar. Ġifieri wara il-fondi strutturali, il-fondi li mdorri bihom kulħadd li bihom inbidlu l-pajjiż, issa naraw ukoll il-fondi illi se jgħinu lill-ambjent, il-biodiversità, l-akwakultura u lis-sajjieda tagħna